Vanipule al Maria. Mela, niġu biex namlu xi ħaġa issa sempliċement biċċa karta. Biċċa karta li ma fiha xejn u imqas u jien ħanipprova nagħmel ftit qattieħek, insomma nqatta' ftit u nqatta' ftit u nħammeġ kull imkien u nqatta' hekk u nqatta' la ftit minn nofsek il-karta insomma u nqatta' la ftit hekk. Ġifieri qattajt xi ftit ta' ħwita issa u tkellimna qabel li s-suġġett tal-lum, it-tema tal-lum ħadkun it-tablets. U għawek għandi kif qed taraw tablet oħra ġifieri Lavania ta' snin fil-bidu tal-seklu 20. Għandi miktub setazel. Setazel u għawek ma' xej miktub għawek nadifa u laqqas in-naħa l-oħra m'hemm xejn. Issa dik il-Lavania jien ħanpoġġi hemmhekk biex tibqgħu tarawha il-ħin kollu. Anzi, nista' mal-ewwel indawwarha hekk biex taraw li dik il-karta qiegħda hemm. Ok? L-aħħar ħaġa li għandi ħanuża issa l-kantanta brava tagħna li għandna llum Laura. Laura, hawnhekk għandi ħafna postcards, kartolini ta' nies famużi li m'għadhomx magħna, pereżempju Bruce Lee, James Dean, John Wayne, Elvis Presley, Walt Disney, insomma, Oliver Reed, Amy Winehouse, Bob Marley, Yul Brynner, u jiena nħawadhom ftit dawn u inti issa ħatażilli waħda b'mod naqra differenti mis-soltu. Jiġifieri li ħad tagħmel huwa inti jien pereżempju naqta' hekk, ara Laura, naqta' hekk. U tiġini pereżempju Walt Disney, all right, jiġi Walt Disney hemmhekk. U mbagħad naqta' oħra u jiġini Charlie Chaplin, naqta' oħra għandi Yul Brynner. Issa li ħanagħmel huwa nagħmelek waqafni meta trid inti. Se ħarġa' nibda tax ma kellix biżejjed ħanerġa' nibda. Hekk jista' jkun illum, jiġifieri. Waqaft hemmhekk, ħanaraw fejn waqafni, min għandek hemmhekk. Tarfu minn hemm jiġifieri Michael Jackson? Michael Jackson. Issa rajtu li fuq dik il-lavanija, dik il-chalkboard, kien hemm miktub setazel. Issa l-ispirti kitbu xi ħaġa hemmhekk. Kitbu setazel Michael Jackson. Però mhux hekk biss, dik il-karta li qattajt iktar kmieni, issa ffurmat xi ħaġa, ffurmat witch. U jekk inpoġġa quddiem iġlek, qegħdu li xed taraw hemmhekk fuq dik il-karta, qed taraw ir-ritratt ta' Michael Jackson. Grazzi, niltaqgħu darb'oħra.